Il-Partit Nazzjonalista kompla jġib l-iskużi u issa ħareġ b'waħda ġdida għal fatt li għaddiet iktar minn ġimgħa minn meta ġie ppreżentat il-baġit tas-sena d-dieħla u l-pre-budget document tal-Oppożizzjoni għadu mhuwiex lest. Fil-fatt waqt konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo, wieħed mill-awturi tal-pre-budget document li kif żvelat fih ħafna żbalji bażiċi u proposti bla sustanza, tant li l-esperti kitbulu needs more work u needs more beef, kien pront jgħid li dan id-dokument huwa wieħed intern u l-pubbliku mhux suppost jaraħ. Dan huwa dokument intern. Dan minkejja li l-iskop tal-pre-budget document huwa li jippreżentah lill-poplu biex jara x'miżuri jfassal li kieku l-Partit Nazzjonalista ikun fil-gvern. Però meta pressat minn One News tfixkel u żvela hu stess li dan id-dokument għadu fil-fatt works in progress. Minkejja li hu diversi deputati oħrajn mal-kap tagħhom Bernard Grech bdew jaħdmu fuqu minn Settembru. Dan huwa work in progress, dan huwa dokument intern li kontinwament qed inżidu. Però fl-istess konferenza l-ġurnalista ta' One News ma setax tistaqsi l-mistoqsijiet tagħha b'mod liberu minħabba li Kristina Majra, ex-ġurnalista ta' Net News li ma kienet tiddejaq minn wiċħat u issa parti mill-komunikazzjoni tal-Partit Nazzjonalista bdiet il-ħin kollu tinterrompi u saħansitra tidħol f'wiċċ il-ġurnalista u għalhekk il-mistoqsijiet bdew jinqataw fin-nofs. Jimporta. Qed nipprova nsaqsi l-mistoqsija. Sa dan it-tant preżenti kien hemm id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Hawnhekk meta Delija ġie mistoqsi dwar jekk jaqbilx mal-kap tiegħu Bernard Grech meta qal li ħagostax il-pre-budget document tagħhom stess ġie likjat minn xi ħadd, viżibilment skomdu ħassi ma kellux iwieġeb, la iva u lanqas le, biex lajfuh u lanqas jinten. Mhux kwestjoni ta' tuħux gost jew le. An internal document is an internal document. Fl-istess nifs fakkar fl-inkompetenza tal-Partit Nazzjonalista li lanqas sena ilu ma kienu kapaċi joħorġu dan it-tip ta' dokument. U bħal sieħbu Ivan Castillo li kien għaxxaqa ftit qabel reġa' sostna li dan huwa dokument intern u mhux ta' quddiem in-nies. Id-deċiżjoni li ma jiġix ippubblikat dan id-dokument ma ttieħdiġ din is-sena. Ittieħdet is-sena li għaddiet fejn ukoll ma kienx ġie ippubblikat. Hemm xi raġuni wara din il-kwistjoni. Għax huwa dokument intern.